ta'kom lil Puttinu Kers. Għalikom Corazon. Kif inti Corazon? Ħaj Svetlana, grazzi lil kulħadd tal-li jedinaw u grazzi ħafna li daw kollha li qed iċemplu għal din il-kawża ġusta. Meta semmu l-Puttinu ma nistgħux ma nemnux fil-ġenerosità tal-Maltin u fil-ġenwinità tal-kawża li qed niġbru għalija llum. Jiena tajba Svetlana, ma jistax ikun li f'dal kontest ma tkunx tajba u vera. Bla dubju tara dan l-ispettaklu quddiemek u hekk u fil-fatt għandna update tas-somma. Għatu naqra ċans għaliex bħalissa s-somma hija dik ta' 483,553, però żdiedet. Nagħtu ċabċipa 503,312 euro. Grazzi! Komplu ċemplu u għatu id-donazzjoni ta'kom. Corazon fidejk. Timmaġinaħ mill-lajnejn ta' tifella il-mama il-papa jamlu kollox tajjeb ibis tagħmel ħażin. Mill-lajnejn ta' tifla id-dinja ġenna u s-sema ikħal u l-ħaxix aħdar u meta ma jkunx dak il-kulur taħseb li id-dara ħażin. Grazie.
il-bisu fin ix-xammu jfum il-bot Miexi som il-martu la pranzetta Jajdu kien raġel jgħix il-hawn Kien tal-flus u benestant mill-kbar Alla jafirlu kem kien raġel sew Miskin kultant warrab sul tal-fqar Darba martu tqum maħsuda f'nofs tal-lejl U għajr s-sodda kisħa ma ssib xejn Imbat l-istorja intesiet In-nies ħasbet li kien miet U dejċ kem iffintaq lajkiet U dejċ kem talab l-arċipriet Biex jinħafru l widnu bit U organizza ġabra zaħra għal-ruħu Jajdu kien raġel jgħix il-hawn Beda ħajja ġdida l-bot minn dawn Familja oħra anki identità Mingħajr ma ħadd kien jaf fil-verità Darba martu tqum maħsuda f'nofs tal-lejl Rikordju tiegħu fadal biss id-dejn Imbagħad l-istorja intesiet In-nies ħasbet li kien miet U dejċ kemm iffintaq lajkiet U dejċ kemm talab l-arċipriet Biex jinħafru l widnu bit U organizza ġabra zaħra għal-ruħu Dwar ir-raġel li kien jgħix il-hawn Li kulħadd ħaseb li kien heb jew miet L-istorja nafa jien u issa int Qis li somma lik dan is-sigriet Grazzi. Proset Karazon, bħal dejjem. Grazzi. Grazzi Proset auguri u nħeġġiġhom jiena biex jibqgħu ċemplu kif għadt aktar kmieni l-kawża hija verament ġusta u allura meta inti tkun ċert b'din il-kawża u kemm hi ġenwina u ġusta aktar tagħti bil-qalb. Jiġifieri jekk għadkom ma tajtux id-donazzjoni għatuha issa u jekk diġà tajtu ikkonsidraw li terġgħu tagħtu xi ħaġa oħra verament jagħmel differenza. Proset tal-li kull sena tkun hawn bis-sapportijak. Karazon! Issa! Minn din il-gżira żgħira hemm gżira